Merħba tfal, jien Marguerite u nixtieq naqsam magħkom dan il-ktieb sabiħ li jismu Bluna u l-Lift, kitba ta' Eliza Portelli u disinji ta' Matt Stroud. Ejja naqraw il-ħarsetta. Bluna, il-kokka li tħobb tiskopri d-dinja ta' madwara kif qed taraw hawnhekk għandna lil Bluna, ngħidula Bluna għax wara kollox libisnija il-coat il-blu. Għodwa waħda iju sejra l-iskola għabada ħafna qaċ. Il-mama u Bluna daħlu f'kumpless tal-ħwienet biex jixtru. Tgħid x'rad Bluna? U x'għamlet? Qatt mortu intom f'xi kumpless u tikkonfondu liema sular suppost tafsu il-kuluri u l-buttuni li jkun hemm, liema numru. Hija naqra komplessa din. U fil-fatt ħanaraw sa jiġri meta Bluna titfixkel. Din Bluna kokka ħelwa, isa ballun blu u sufi. Għandha 3 snin u tħobb tiskopri d-dinja ta' madwara. Bluna tmur l-iskola kuljum. Tħobb tilab ma' sħaba u tpinġi bil-kuluri. Għodwa waħda, iju sejra l-iskola, Bluna qabada ħafna qaċ. Mama, nixtiequ nixtru fl-ixkun ilma jekk jogħġbok? Iva, mela ejja mmorru nixtru mill-kafeterija ta' ħdejn l-iskola. Il-mama u Bluna daħlu f'kumpless tal-ħwienet u bdew mixjin f'kurrutur. Dan x'inhu mama? Staqsit Bluna. Dan lift. Nistgħu nużaw minflok it-taraġ biex nitilgħu fuq jew ninżlu isfel. Għajnej Bluna bdew ileqqu bl-eċitament. Bluna tħobbhom ħafna l-buttuni, speċjalment meta jkunu jixelu. Bluna bdiet tafas il-buttuni kollha f'daqqa. Le, Bluna mhux hekk. Meta nużaw il-lift nistgħu nafsu biss buttuna waħda. Jekk tafas il-buttuni kollha f'daqqa, il-lift jieqaf kull solar u ħafna nies jispiċċaw jistennew għal ħafna u ħafna ħin fil-kju. Tant li jiġbgħu. Għandi idea brillanti, mama. Jekk nista' nafas biss buttuna waħda, allura l-aħjar nafas il-buttuna l-ħamra. Daqskemm sabiħa. Bluna għafset il-buttuna l-ħamra. U x'ġara tfal, ejja ħanaraw. F'daqqa waħda qampina storbjuża bdiet iddoqbla waqfin. Tant għamlet storbju li Bluna u omma nħażdu. Ħanini, il-buttuna bil-qampina fuqha nużawha biss meta jkollna emerġenza. X'inhi emerġenza, mama? Emerġenza tkun meta xi ħadd ikollu bżonn għajnuna. Bħal jekk il-lift ma jinfetaħx jew jekk xi ħadd iħossu ma jiflaħx fil-lift. Mama, issa naf kif jaħdem il-lift? Mela jekk irridu mmorru fil-kafeterija, fit-tieni solar, irrid nafas biss il-buttuna bin-numru 2 fuqha. Għal darb'oħra, mama. U hekk qed naraw kif Bluna talmet u esperjenza tal-ewwel darba l-użu tal-lift. Ħafna mill-stabbilimenti li mmorru llum għandhom il-lift, l-użu tal-lift. Hija ħaġa naqra diffiċli speċjalment fejn għandna tfal żgħar u jridu jesperjenzaw dawn l-affarijiet, allura tajjeb li aħna inħejjulhom
xi forma ta' attività biex meta mmorru anke f'dawn il-postijiet, it-tfal tagħna stess ma jkunux diżorjentati biex ngħidlek. U jiena għal din fil-fatt l-attività li ħloqt għal dan il-ktieb ġejt fiha li dawk it-tfal speċjalment li jkunu naqra konfużi meta jiġu barra huwa ħaġa sabiħa li aħna noħolqulhom xi ħaġa mid-dar u minn qabel biex aħna nippreparawhom għal din il-ħaġa. Hawn min jieħu tfal f'xi sezzjoni fejn jistgħu jilagħbu, jew nkella fl-istess kumpless ikun hemm librerija, fl-istess kumpless ikun hemm kafeterija u forsi xi ħanut tal-ħwejjeġ ukoll. Għal din irridu nippreparaw it-tfal minn qabel. Kif ħanurikom attività ħelwa li ħloqt jiena u nistgħu nippreparaw għad-dar qabel immorru f'xi ħarġa tagħna. Kif qed taraw hawnhekk jiena preparajt karta sewda ovvjament biex niftakar naqra fl-affarijiet li għandna anke fl-istorja tal-lum, ħafna drabi meta nidħlu ġo lift naraw naqra skur ukoll. Għal kif qed ngħidu tfal li mhumiex imdorrin jidħlu ġo lift hija ħaġa naqra stramba biex tingħalaq ġo kaxxa u skura għalkemm ikollha id-dawl, imma biex ukoll ħaġa oħra li nista' nagħtikom idea għalfejn użajt karta skura hija id-dera ta' dlam jekk aċċidentalment imur id-dawl fil-lift. Huma affarijiet li nippreparaw it-tfal f'ħsibijiet tagħna u nadduhom it-tfal biex ma jagħmlux paniku biex niftehmu. Hawnhekk ħloqt kartellum biex ngħidlek li jitratta fuq il-kumpless tal-ħwienet. Ħafna drabi ma jkunx bil-lingwa Maltija, jiġifieri tfal b'diversi lingwi ġejjin minn postijiet differenti ħajsibu naqra diffikultà wkoll biex jaqrawhom bil-Malti. Ma peress li aħna qed nintroduċu dan il-ktieb bil-Malti, ħantikom idea ta' kif tistgħu toħolqu xi ħaġa simili tal-li preparajt għalikom illum. Kull ma għandkom bżonna li di forsi xi riga jew biċċa niema biex iżommuha ċatta fejn tkunu ħadd tesponuha għat-tfal tagħkom biex jarawha diversi drabi, ovvjament l-imqass, il-lapes u il-kulur il-felt pens ma jonqsux, għandna bżonn ukoll il-kolla, xi paper clips kif qed taraw għax hekk għandek oġġett bħal dawn li nwaħħlu mal-friġġ li jaħlu bil-kalamita, tkun iktar faċli biex jekk aħna llum għal mod tal-kelma sa mmorru iċ-ċinema li huwa n-numru 4 hawnhekk, it-tfal mhux se jiftakru l-isem imma jekk ħajftakru l-kulur u n-numru li n-numru tiktbuh fuq din il-ħaġa tonda qisha tapp imma għandha il-magnet u għandkom anke wkoll dawn il-clips, it-tfal se jiftakru li llum irridu nafsu qabel nitilqu mid-dar in-numru 4 sa mmorru naraw film sejrin iċ-ċinema. Mela għal din l-attività ħajkonna bżonn il-felt pen iswed, għandi dawn il-ħaġa tonda tistgħu tużaw manka bit-tappijiet tal-fliexken tal-plastik ma tarmuhomx, il-paper clip u fuqha sa nikteb in-numru 4. Mela jekk jiena rrid li niftakar li n-numru 4 u li hawnhekk ħajkollna miktub iċ-ċinema, jien ippreparajt hekk ara tfal u nżommhom kollha ġo pocket biex anke l-itfal inkun nista' ngħinhom jerfgħu l-affarijiet u ma jitilfuhomx. Issa bħalma għamilt din il-karta fuq din il-forma ta' kif huwa l-istabbiliment, jiena fittixtu ukoll kelma li taqbel eżatti bħal dak li għandi fuq il-kartellun. Mela iċ-ċinema. Issa jekk jiena ħanieħu bħal bluna sammur iċ-ċinema llum, mela rrid niftakar li għandi bżonn. Niftakar in-numru 4 li ħloqt il-kulur isfar ukoll biex ngħin, ħanpoġġi hawnhekk u jekk ħanagħmel paper clip din suppost li teħilli hawnhekk ukoll bil-kalamita kif qegħdin taraw. U tista' wkoll twaħħalha mal-friġġ għax il-friġġ teħel magħha wkoll. Mela tfal jien ippreparajthom lillum ħammur iċ-ċinema magħhom. Okay? Dik hija iċ-ċinema. Nista' wkoll il-mama tħobb tgħaddi l-kafeterija qabel. Mela l-kafeterija li tinsab hawnhekk fittixt il-kelma li jien għamilt kopja oħra tagħha, okay? Għandna il-kafeterija li qiegħda fin-numru 2
ħanfittex il-kulur aħdar u l-istess ħanerġa' nimmarkaħ bin-numru 2. Nuża l-kulur iswed għax inkella ma jiġux jidhru. U da ma jitħassarx, hawnhekk għandna n-numru 2 u l-istess tista' anke tuża kalamita. Din sibta kienet mal-friġġ ukoll u kif qed ngħidu jekk inti ħatwaħħal in-numru 2 ħatwaħħalha mal-friġġ ħateħel u jekk inti tittiqpa tiftakar u tpoġġiha fuq il-mejda ħatagħmel hekk. Mela għandna il-kafeterija, in-numru 2 u sa npoġġi il-kalamita kif qegħdin taraw. Ħejjejt ukoll logħba ħelwa kif qegħdin taraw hawnhekk. Fittixt kif nista' nagħmel xi ħaġa oħra interessanti għat-tfal hija forma ta' dar u li użajta hekk jiena. Mela aħna nafu li kif tidħol fl-istabbiliment tidħol mill-ewwel fejn hemm il-ħanut tal-kodba. Użajt l-istess forma għandna ċirku li għadni kemm għamilt jiena bil-kulur bil-felt pen fuq biċċa karta jew kartonċina u waħħalt hawnhekk. Ħloqt din il-forma ta' kumpless jew dar ejdilha li tixtieq u dina hija l-ewwel post fejn aħna rridu nidħlu meta mmorru ġo stabbiliment. Malli tkun qaqqat tista' tgħid l-erba' postijiet f'dan l-istabbiliment tista' tgħid hekk għandna kollox iffurmat. Mela jekk il-mama iddeċidiet li ħammorru ġo dan l-istabbiliment kumpless tal-ħwienet kif qegħdin taraw u għandu isem differenti għax kull post għandu isem differenti, ħanamlu hawnhekk mela llum il-mama sejra ġo dan il-kumpless tal-ħwienet. Okay? Issa il-mama taf li l-ewwel post huwa biex tgħin it-tfal huwa il-ħanut tal-kodba, ekku fil-fatt l-ewwel waħda hija il-ħanut tal-kodba. Jien ħanpoġġi hawnhekk ħalli tifhmuni aħjar kif sa tilagħbu din il-logħba. Mela llum fejn sa mmorru? Ħammorru l-ewwel il-ħanut tal-kodba, forsi nażlu xi ktieb sabiħ bħalma dak li ħejjejt għalikom illum, u mbagħad wara ħammorru l-kafeterija. Mela għal din kull m'għandna bżonn huwa l-ewwel ċirku li m'għandu xejn fuqu huwa l-bieb tal-entratura kif tidħol ġo l-istabbiliment. Okay? Issa jekk jiena wara hemmhekk irrid immur il-kafeterija li huwa n-numru 2 u issa rajnih diversi drabi, kull ma ħanamlu huwa hekk. Ħanpoġġu n-numru 2 hawnhekk u sa nuża il-magnet u dik hija sa tagħtini l-indikazzjoni li meta nasal fil-post fejn irrid it-tifel jew tifla kull m'għandu bżonn jafas in-numru 2 ħajftakar li hemmhekk ħammorru l-ewwel il-kafeterija. Każ li forsi jista' jkun jafas numru ieħor biżbal, ma nippanikjawx, ma nagħmlux frattarija u nafsu il-buttuna l-ħamra għax nafu li dik tfisser emerġenza, noħolqu paniku sieħ. Allura bis-saħħatek it-tfal ikunu diġà informati minn qabel li jekk l-ewwel sa nidħlu l-istabbiliment u mbagħad ħammorru fit-tieni solar, jekk aċċidentalment tlajna fit-tielet solar ma nagħmlu paniku xejn, kull ma trid huwa li tafas terġa' in-numru 2 u terġa' tmur fejn xtat. Nispera li b'din l-attività tajtkom naqra idea ta' kif nistgħu anke l-itfal tagħna nżommhom interessati anke fl-affarijiet ta' madwarna u bis-saħħa tagħha wkoll ma jkollniex konfużjoni. Dejjem ftakru li l-emerġenza ma nafsuhiex għal xejn. Grazzi tal-li kontu miegħi, saħħa.